Sħab il-kap nazzjonalista Adrian Delija fil-proġett ta' bini ta' appartamenti fl-Imġar Għawdex ġew ordnati jħallsu mal-kważi €2.5 miljun f'self lill-Bank BNF, dan wara li naqsu milli jħallsu l-pagamenti dovuti tas-self li ngħataw. F'dan il-proġett il-kap nazzjonalista għandu sem ta' 9%. Quddiem il-Maġistrat Paul Koppini fil-Qorti ta' Għawdex intqal li ż-żewġ partit ma ftemux dwar l-ammont dovut, iżda meta f'Ġunju ġie ffissat l-ammont ta' ftit aktar minn €2.400.000, sħab Delija fin-negozju mhux biss qablu fuq dan l-ammont, iżda saħansitra sottomow ittra lil qorti fejn irrikonoxxew il-fatt li jridu jħallsu dan l-ammont b'interessi ta' 10.25% li beda jakkumula mill-21 ta' Ġunju li għadda. Apparti s-sem ta' Delija f'dan il-proġett hemm ukoll sieħbu f'ditta legali Georg Sapjano li għandu ma' 26% fil-proġett tal-Imġar. Meta ftit aktar minn sentejn ilu Defni Karwana Galizja kienet ħarġitlu dan il-każ lejlet l-elezzjoni qalila u missil tal-kap nazzjonalista, Adrian Delija kien saħaq li d-dejn għandu jitħallas fi żmien sena u nofs. Dak iż-żmien Delija kien qal li Karwana Galizja tagħmel attakk manipulattiv fuqu u fuq familtu. Adrian Delija spjega kif ma setax jeħles mid-9% sem li għandu fil-proġett qabel ma jitħallas id-dejn li hemm fuq il-proġett. Meta feġġet l-istorja li fih hemm involut Delija, il-proġett tal-Imġar kien midjun għal €7.2 miljun. Dan wara l-proġett kien issellef mill-bank aktar minn €12 miljun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.